Inselmulkom u nilqawkom għal programm ieħor Wiċċ imb Wiċċ fejn kull ġimgħa jiena niltaqa' ma' awturi u naqra siltiet mill-xogħlijiet tagħhom. Illum se niltaqgħu ma' Roberta Bajada u s-silta li se naqra hija ir-rumanz tagħha Arloġġ u Tila. Nibdew bil-qari. Dak il-ħin li waslet it-telefonata tas-Sinjorina Gallerani li Zju Fonsu seta' juħsibna hu. It-tabib Gatto kien pront talaq il-furketta minn idu, qam bil-ġri jilbes il-kowt. U bit-salza tal-ispagetti ma' geddumu qabat lilu lil Peter, li miskin kien għadu qiegħed idawwar l-ispagetti mal-furketta. U saqna dak il-ħin stess li l-indirizz ġdid tagħna, id-dar ta' Zju Fonsu, jew aħjar il-Baruni Alfonso Roberto Carlo van der Mark. It-tabib Gatto qafas il-brejk tal-karozza u għal naqra m'għaddini xi tnejn li aħna minn ġol windscreen. Kien propju dak il-ħin li jienu Peter il-maħna figura. Sinjorina Gallerani, dawn huma tfal. Il-figura ta' wara l-kanċell bdiet trisq għalina sakemm tfaċċa wiċċ ta' tfajla sabiħa taħt id-dawl tal-fanal li kien hemm jixel fuq it-triq. Tassew li kienet tfajla sabiħa, imma l-bixra żorra tagħha mill-ewwel qatat li l-aptit. Anke s-saħħara ta' Snow White kienet sabiħa, imma qalba kienet eħżen minn biċċa ċikkulata skaduta b'sentejn mimlija moffa sufija. Jidher li t-tabib Gatto ħassu xi ftit skomdu quddiem dik it-tfajla, għax tgħidx kemm dam jillixxa l-mustaċċi fil-mera tal-Beetle li ma jmurx toħroġ li xi sufa barra minn posta. Lili u lil Peter ordnalna ninżlu mill-karozza. Pass imkaxkar u nieqes mill-ħeġġa, is-Sinjorina Gallerani qebet mid-dawl tal-fanal sabiex tersa eqreb lejja u lejn Peter. Li sa dan it-tant konna sirna jisna żewġ tiflieles taħt dik ix-xita qliel u xarna kien saħansitra weħel ma' moħħna bħal sticker. Ħarset dritt f'għajnejja dik il-wiża u ħassejt is-swaba ta' saqajja jiksħu u sensiela ta' xokkijiet tilajnu niżlin monqi. Lil Peter qabditu minn geddumu u għallitlu wiċċu l-fuq bħalli kieku biex teżaminalu n-nemex mill-qrib. Daw biss? M'hemmx ħadd ieħorux? Le, Sinjorina, tnejn, Ponzjetta għandha 14-il sena u Peter għadu kif għalaq 9 snin. Kelli l-birthday il-ġimgħa l-oħra, ħażarda Peter b'geddumu għadu mrażżan mill-ħatfa tit is-Sinjorina Gallerani. Ħadd ma saqsik, weġbitu din u mid-derra ssikkat xi ftit ida għax wiċċ Peter ħmar aktar minn ta' dama. Ara x'se ngħidilkom, reġgħet din. Millum il-qoddim tridu tobdu r-regoli ta' din id-dar. U din id-dar nieħu ħsieba jien. Jekk qabel kontu titkellmu fix-xi tridu, tqumu fix-xi tridu, tiklu fix-xi tridu jew taraw it-television fix-xi tridu, issa tridu titolbu l-permess minn għandi. Jekk tridu tinħasslu, toħorġu, tiklu jew imqar tieħdu n-nifs, tridu ssaqsu lili. U dik kienet silta minn Arloġġ u Tila. U issa nistieden lil Roberta. Grazzi ħafna tal-li lqajt istedina tagħna. Pjaċir tiegħi. Mela, għandna ftit mistoqsijiet ippreparati għalik pas-soltu wkoll. Mela, l-immaġni ta' nies li nqabdu f'kwadri u l-oppost ta' figuri mpittra li jaħarbu minn kwadru hija immaġni familjari u nsibuha kemm fil-letteratura kif ukoll fiċ-ċinema u anke fil-folklor jew ħrejjef tradizzjonali. Iżda fir-rumanz Arloġġ u Tila din l-immaġni għandha importanza tematika enormi li tinsab fil-qawl imnaqqax fuq l-arloġġ maġiku. El-arte es más real que la vida. L-arti hija aktar reali mill-ħajja. Verament temmen hekk inti u temmen li forsi m'hemmx fil-verità distinzjoni bejn l-arti u l-ħajja? Infatti meta ħafna minn anka jisimgħu il-kelma arti, forsi nassoċjaw ma' dak li huwa kopja u fotokopja ta' dak li huwa reali. Tajjeb ngħidu li ħafna kwadri, ġifieri, huma jitqisu anke bħala dokumentazzjoni ta' tradizzjonijiet li ġraw fil-passat, ta' avvenimenti, anke ta' persuni, bħalma nafu anke ġifieri mill-portraits u pitturi ġifieri ta' dak it-tip. Infatti però bħalmet inti matul iż-żminijiet kien hemm kemm diretturi ta' films kif ukoll anke awturi, pitturi li jippruvaw jaħsbu x'jista' jiġri li kieku din id-distinzjoni ta' bejn ir-realtà u l-ħajja ta' fuq it-tila kellha ma tibqax issir, ġifieri it-tnejn qed ngħidu jkun hemm interazzjoni bejniethom. Wieħed minn dawn l-awturi li
esplora ħafna din it-tema u infatti Oscar Wilde xed nara l-ktieb tiegħu hawnhekk anke fil-ktieb Ritratt ta' Dorian Gray. U meta jkun hemm forsi din ir-relazzjoni bejn dawn iż-żewġ dinjiet, id-dinja reali u d-dinja ta' fuq it-tila, jista' jkun hemm ukoll daqsxejn ta' konfużjoni bħalma anke jiġri fir-rumanz Arloġġ u Tila. Tajjeb ngħidu li tista' tkun anke perikoluża l-affari meta anke l-proċess isir viċeversa, jiġifieri għandek inti realtà li qed timita ritratt. Bħal pereżempju jien naf meta xi ħadd jgħaddilek komplimenti jgħidlek il-aħwina dal-oġġett isu tal-istampi jew isek tal-istampi. Jiena dik iżda tinkwetani naqra x'inti titiżżomm f'moħħok ukoll li dak li inti qed tara ġo kwadru ġermen ġie editjat ukoll. Bħalma nafu anke pereżempju matul iż-żminijiet kien hemm persuni reali li jridu jidhru aktar attraenti, eżempju, u anke jtattew ċertu difetti fuq it-tila. Allura isek għalkemm vera ħafna minnhom jistgħu jkunu dokumentazzjoni jew memorja ta' ġrajja jew ta' xi memorja, però trid iżżomm f'moħħok ukoll li dawn huma żewġ dinjiet separati, allura jkun aħjar li tnejn ma jitħaltux. Tajjeb, Arloġġ u Tila huwa finalist fil-premju Teramaxka li huwa il-premju għal kodba ta' tfal u l-adolescenti. Apparti mi kwistjonijiet ta' kategorizzazzjoni u ġeneru letterarju, m'hemmx dubju l-ktieb għandu target audience ta' qarejja żgħar jew żgħażagħ. X'nebħek tikteb rumanz għall-udjenza tali li jdur daqstant mal-arti, il-pittura u l-istorja tal-arti Ewropea. Tajjeb ngħidu li l-ewwel darba li ġie maħsub dan ir-romanz kien immirat propjament lejn udjenza ta' età akbar, ġifieri u ma nkitibx bl-iskop li jkun għal-qarejja ta' ċertu età, qarejja żgħar. Però mbagħad għedt li forsi għalkemm vera fih forsi ammont ta' riċerka u anke xi referenza anke għal periodi storiċi bħal Rinaxximent, eżempju, qed ma dan kollu l-mod kif tippreżentah tista' wkoll tagħmlu interessanti għall-udjenza ta' età iżgħar. Infatti Arloġġ u Tila tan din l-opportunità. Jiena għalkemm jiena xogħol huwa tal-lim qatt ma rrid bl-ebda mod nagħti xi lezzjoni tal-art, però l-art hija għal qalbi ħafna. U infatti Arloġġ u Tila tan din l-opportunità li nista' naqsam dak li nħobbu napprezza anke ma' ħadd ieħor. Ponzietta van der Mark hija il-protagonista tar-rumanz bl-isem u familja barra minn normal, nistgħu ngħidu hekk. Fil-fatt l-ewwel darba li l-qarrej jintebaħ lil karattri huma Maltin huwa meta Missier Ponzietta jispjegala li l-kelma nemes hija l-oriġini tal-etimoloġija tal-kelma tnemmes. Wara nsiru nafu li Ponzietta għandha aspett differenti ħafna minn sħaba b'xara aħmar u ġilda bajdanija li ġiel lil ħabiba tal-klassi tassoċja mal-vampiri ta' Twilight. Għalfejn għażilti tagħti dawn il-karatteristiċi lill protagonista ta' dan ir-romanz. Infatti, qabel ma twildet l-idea ta' romanz Arloġġ u Tila, Ponzietta kienet l-ewwel karattru li isa faqsiet. Isni mill-ewwel kont naf li dan il-karattru għanorbtu ma' qalbi u li għandi nikteb storja li ddur ġifieri ma' Ponzietta x'kont diġà naf li ħansemmija Ponzietta minħabba li xahar aħmar. Jiena kien ħassejt li peress li hija l-protagonista xtaqta tispikka wkoll anke ġifieri fost sħaba anke tal-iskola li bħalmet inti, però aktar importanti mill-karatteristiċi fiżiċi u l-apparenza, xtaqt ukoll noħloq dak li huwa forsi magħruf bħala anti-hero. Li inti għandek persuna li għalkemm ġarbet ħafna u għaddit minn ħafna affarijiet u bħal passil tal qrajt inti minn Arloġġ u Tila anke spiċċat ġifieri tgħix ma' Sinjura Gallerani anke kontra kull volontà tagħha, di fl-aħħar xorta ħajkollha esperjenza ġifieri b'avventura u ħajkollha wkoll din l-opportunità li anke tesperjenza din l-avventura li forsi ħadd ieħor ma kellux ix-xorti li għaddi minnha wkoll. Ir-romanz huwa rrakkuntat permezz ta' żewġ vuċi distinti, dik tad-djarju ta' Ponzietta u n-naratur inviżibbli. Tista' tgħidilna x'kienu l-elementi tal-istruttura tar-romanz u għalfejn għamilt ċertu għażliet? Infatti parti minn romanz Arloġġ u Tila huwa rrakkuntat forma ta' djarju, diary entry ġifieri, u għandek il-Ponzietta anke tikteb fuq l-emozzjonijiet tagħha, dak li qed tħoss sew jekk huwa ferħ, sew jekk huwa biża', insibu wkoll xi tajjira minn taħt anke indirizzata lejn Sinjura Gallerani. Jiena nħoss li meta inti għandek rakkont li qed jiżvolġi forma ta' djarju, il-qarrej naħseb qed ittieħed ċans li aktar ikun intimu ma' dak il-karattru aktar isir jafu iktar mill-viċin. Però mill-banda l-oħra mbagħad għandek il-parti l-oħra tar-romanz li hija rrakkuntata minn narratur inviżibbli.
Allora inti hemmhekk għandek dawk il-xeni li qegħdin iseħħu mingħajr ma taf bihom ponsjetta nirreferi speċjalment anke l-xeni li jseħħu fil-passat. Bħal pereżempju għandna l-pittur Leonardo da Vinci fil-maħżen tiegħu qiegħed ipitter ġifieri. Għandek ukoll pitturi bħal Salvador Dali waqt il-moment li ġitu l-idea li joħloq xogħol magħruf ferm tiegħu The Persistence of Memory. Ġifieri f'daw l-avvenimenti ponsjetta ma stax tkun hemmhekk għax daw ġraw ħafna qabel ma twildeti. Allura qisek meta mbagħad għandek daw il-rakkonti fil-passat u għandek id-djarju ta' ponsjetta, il-qarrej mbagħad qisu jaqgħodhom flimkien bħal katina. U flimkien ma' ponsjetta anka bis-saħħa tal-arloġġ maġiku, mhux biss isolvi l-misteru, manka jkollu din l-avventura ġifieri b'dawn il-vuċi differenti jirnexxielu anka jsolvi ħiel wara ħiel biex jasal sa tmiem tar-rumanz. Tajjeb, issa hawnhekk qed naraw dawn il-kotba li b'xi mod ispirawk jew influenzawk jew għandhom rabta miegħek b'xi mod. Għajdilna ftit dwarhom. Iva, fatt dawn il-kotba li ġib miegħi llum huma l-qalbi ħafna. L-ewwel ktieb li xtaqt nitkellem fuq huwa proprju da Harry Potter, dan huwa parti minn sensiela ta' kotba. Din naħseb kienet l-introduzzjoni tiegħi għal dinja mhux biss ta' fantasija manka ta' maġija. Namira ħafna jiena lil din l-awtriċi il-J.K. Rowling għal mod kif irnexxiela mhux biss toħloq dinja li hija ġifieri mimlija wara kollox hija dinja fittizja di ħolqitha hi from scratch. Imma anke l-mod kif hi qed wassal dak l-immaġinatih lil-qarrej li jisa taqsam da kollu li ħasbeti, da kollu li ħolqoti. Blodda, kemm tkun kapaċi naħseb jien li tuża kliem apposta biex dak li taħseb inti twaslu l-ħadd ieħor u fuq hekk ġifieri jogħġbuni ħafna dawn il-kotba. Apparti li meta ħarġu dawn il-kotba kont għadni l-iskola u niftakara mitħabta fissa ta' sew, ġifieri stickers u x'naf jien u films, ġifieri naħseb huma parti mit-tfulija tiegħi wkoll dawn il-kotba ta' Harry Potter. Hawnhekk qed naraw ukoll The Midnight Gang dan huwa tal-awtur Ingliż David Walliams. Dan il-ktieb huwa naħseb l-iktar wieħed reċenti li qrajt allura qisu għadu frisk f'moħħi. Li joġobni ħafna f'The Midnight Gang, ifhem, u l-istil tal-awtur nifsu huwa li anke b'sens ta' umorizmu kapaċi anke jirrakkonta ġrajiet li forsi mhumiex meqjusin daqshekk ta' umoristiċi. Pereżempju hawnhekk f'The Midnight Gang għandek sptar, għandek tfal qed jieħdu kuri differenti f'dan l-isptar, imma mbagħad ma' tokki ta' nofs il-lejl dan l-isptar jinbidel f'post fejn jistgħu iseħħu kull tip ta' avventuri. U l-mod kif jagħmilha l-awtur David Walliams huwa li jiżvolġ dan ir-rakkont b'mod umoristiku li inti ma tistax ma titbissimx waqt li qed taqra, ħankek forsi mhux suppost daqshekk qed titbissem. Tajjeb ngħidu wkoll li għandek taħlita wkoll anke ma' affarijiet reali. Għandek siti bħal Londra, jissemma l-Big Ben, u allura dak huwa bonus għax jiena nħobb kotba fejn għandek realtà mħalta mal-fantasija. Hawnhekk qed naraw ukoll dal-ktieb ta' Ransom Riggs li huwa Miss Peregrine's Home for Peculiar Children. Li affaxxinani minn dan il-ktieb propjament huwa l-idea ta' warajh minn fejn oriġinat l-idea ta' dan il-ktieb. Tajjeb ngħidu li dal-ktieb beda minn kollezzjoni ta' ritratti li kien iġemma wkoll l-awtur innifsu u minn dawn ir-ritratti rnexxielu joħloq storja ġifier li mbagħad finalment qaqqad f'romanz. Infatti hawn anke ir-ritratti oriġinali li minn fuqhom ħoloq l-istorja. Jiena nħobbhom ħafna l-viżwal, jiena persuna li ġifieri l-viżwal inħobbhom. Eżatt. Għax naħseb bir-ritratt kapaċi jitkellem kważi aktar minn oġġett li inti qed taqra, aktar minn biċċa storja, għax inti tista' toħloq minnu litteralment naħseb elf interpretazzjoni, jista' jfisser elf ħaġa. Allura naħseb il-fatt li minn ritratt, anzi minn sensiela ta' ritratti Ransom Riggs irnexxielu joħloq dan ir-romanz, dik hija ħaġa li laqtitni ħafna f'dan il-ktieb. Għal darb'oħra wkoll għandek referenza anke għall perjodu ta' żmien il-gwerra u hekk, ġifieri meta inti għandek kif taqbad tgħid għandek anke referenza għall-passat għall-ġejt li seħħew verament, dik ukoll toġobni wkoll għax għandek dik id-doża ta' realtà.
L-aħħar ktieb diġà semmejtu iktar kmieni huwa dan ir-ritratt ta' Dorian Gray li huwa oriġinarjament ta' Oscar Wilde, jidhir li hija vera hija traduzzjoni bil-Malti. Tarfet pal-Malti. Eżatt, Oscar Wilde huwa awtur li kien iħobb ħafna jikteb fuq l-arti, mhux biss ġifieri fuq qed nitkellmu fuq xogħlijiet tal-arti, imma anke fuq x'jaħsebu ġifieri minn lat kritiku. U kien kritiku ħafna ġifieri tal-arti wkoll. Infatti f'dan il-ktieb fir-ritratt ta' Dorian Gray tieħu xejriet traġiċi meta inti għandek iż-żewġ dinjiet bħal meta qabel li jiltaqgħu meta inti għandek ir-realtà li qed tipprova timita ritratt milli bil-kontra, hemmhekk ħajkollok anke bħalma fil-każ ta' dan il-ktieb għandek tmiem li mhuwiex daqshekk sabiħ. Dak kollox. Ħafna, interessanti ħafna anka l-influenzi tiegħek huma interessanti. Grazzi tal-li ġejt u samt magħna s-sibiet tiegħek. Grazzi lilek Antonella, kien pjaċir tiegħi. Anka jiena. Grazzi lilkom tal-li segwejtuna. Aħna narawkom il-ġimgħa d-dieħla għal programm ieħor ta' Wiċċ imb Wiċċ fejn se niltaqgħu ma' awturi u awtriċi oħra.